Mal-għeluq tal-kampanja elettorali f'nofs il-lejl wasal fit-tmiem ukoll il-perjodu li fih wieħed seta' jiġbor id-dokumenti tal-vot tal-elezzjoni tas-Sibt. Waqt il-programm nettejjem l-uffiċjal tal-Elkom Angelito Xiberras għall ċifri tad-dokumenti tal-vot tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew li ma nġabrux sa nofs il-lejl juru żieda ta' madwar 17,000 dokument meta mqabbel mal-aħħar elezzjoni tal-MPs. Fil-fatt sal-bieraħ f'nofs il-lejl il-Kummissjoni kienet baqala għandha 38,737 dokument tal-vot għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew li rriflettu bejn wieħed u ieħor ftit aktar minn 10% tad-dokumenti li l-Kummissjoni bdiet bihom fil-bidu ta' dan il-proċess li jekk imqabbel mbagħad ma' 5 snin ilu meta l-aħħar li saret l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew fil-fatt kien hemm żieda minima ta' 4% fuq 5 snin ilu. Min-naħa l-oħra fuq l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali sal-bieraħ ma kienu ma nġabrux ftit aktar minn 92,000 vot li huwa bejn wieħed u ieħor 42,000 vot aktar minn ma tistax tgħid eżatt 5 snin ilu, però meta kieku tqabbel dawn l-elezzjonijiet kieku saru kollha f'daqqa 4-5 snin ilu. Tul il-programm Angelito Xiberras qal li l-ħamis sar test ieħor mill-ġdid tas-sistema elettorali fejn kollox irriżulta fil-pożittiv. Intant il-Kummissjoni Elettorali infurmat li l-użu ta' mobile phones, cameras jew apparat tal-fotografija huwa projbit u l-itteħid ta' ritratti jew filmati fil-postijiet tal-votazzjoni huwa kontra l-liġi. Min jinqabad jieħu ritratt jew video ikollu l-apparat elevat u jittieħdu passi legali kontra tiegħu. Il-Kummissjoni qalet ukoll li min se jsifer is-Sibt jista' jaqbeż il-kju fil-postijiet tal-votazzjoni. Dawn il-persuni għandhom jieħdu magħhom prova dokumentata tas-safar u juruha lill-Pulizija. Is-Sibt Net Television se jkun qed iwassal xandiriet speċjali tul il-ġurnata kollha b'aġġornamenti live minn madwar Malta u Għawdex, xandira li tibqa' sejra sa tard bil-lejl. Meta wara l-10 ta' filgħaxija jibdew jaslu il-kaxxi bil-voti fiċ-ċentru tan-Naxxar. Il-votazzjoni tas-Sibt tiftaħ fis-7 ta' filgħodu tibqa' sejra sal-10 ta' filgħaxija. Min huwa eliġibbli li jivvota għandu jieħu d-dokumenti tal-vot kemm għall-Parlament Ewropew kif ukoll għall-Kunsill Lokali rispettivi.